Ir-rata tal-fertilità f'Malta fl-2022 kienet ta' 1.08%, l-inqas rata fost il-membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Mhux hekk biss iżda huwa wkoll l-inqas rata li qatt skejlet f'Malta. Dan kif ir-rata fl-2001 kienet taħt il-1.5% u fl-2017 kienet taħt il-1.3%. Dan kien konfermat waqt konferenza mill-Kummissjoni għal promozzjoni tal-ugwaljanza fejn ġie ppreżentat ukoll studju bl-isem Perceptions and Attitudes of Women and Men in Malta Towards Work-Life Balance with a specific focus on family size li wera li kemm in-nisa kif ukoll l-irġiel iwrew xewqa għal iżjed tfal. Madankollu l-problemi finanzjarji u l-valuri assoċjati man-numru ta' tfal huma fost l-iktar raġunijiet komuni għalfejn il-ġenituri qed jażlu li ma jkollhomx aktar tfal. L-istudju wera wkoll li n-nisa li għandhom livell ogħla ta' edukazzjoni u li diġà għandhom wild wieħed minkejja li huma f'sitwazzjoni li jista' jkollhom wild ieħor qalu li ma jixtiequx iżjed tfal. Barra minn hekk, 33.9% ta' dawk li ħadu sehem f'dan l-istudju qalu li s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom ma tħallihomx jippjanaw għall-futur u għalhekk ma jippjanawx lanqas biex ikollhom aktar tfal. Waqt din il-konferenza René Laviera, il-Kummissarju tal-NCPE spjegat ukoll li hemm sfidi kbar biex jintlaħqu r-responsabbiltajiet familjari b'67.6% tan-nisa u 58.6% tal-irġiel jgħidu li ma jlaħqux ma' dawn ir-responsabbiltajiet. Huwa evidenti wkoll minn dan l-istudju li qed hemm żbilanċ kbir bejn in-nisa u l-irġiel fejn jidħol il-pis ta' trobbija ta' tfal. Dan hekk kif 1% biss mill-irġiel jieħdu l-maġġoranza tax-xogħol ta' trobbija ta' tfal u 5% biss tal-irġiel jagħmlu l-maġġoranza tax-xogħol fid-dar pat-tisir u t-tindif. Dan l-istess bilanċ jimpatta n-numru ta' tfal li l-ġenituri jażlu li jkollhom. Hekk kif skont dan l-istudju 46.1% tan-nisa jaqblu li l-iżbilanċ fir-responsabbiltajiet tat trobbija ta' tfal huwa fattur li jinfluwenza d-daqs tal-familja. Filwaqt li 46.9% qalu li l-iżbilanċ bejn in-nisa u l-irġiel u x-xogħol tad-dar ukoll ħalli impatt fuq kemm il-koppja tagħżel li jkollha tfal. Dan l-istudju juri wkoll il-miżuri biex jappoġġjaw il-familji fosthom il-maternity leave, paternal leave u paternity leave fost oħrajn huma ta' dissodisfazzjon għax huma osra u mhux ta' kumpens sodisfaċenti. Fil-fatt hemm talba b'saħħitha għal maternity leave itwal, għal żieda fil-paternity leave u paternal leave itwal. Mhux hekk biss iżda saret talba wkoll biex ikun hemm leave speċifiku għal meta tfal ikunu ma jifirħux. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll ix-Shadow Minister Graziella Attard Previ.